Lejliet l-elezzjoni għal kap tal-Partit Nazzjonalista, Adrian Delija ppubblika d-dikjarazzjoni tal-assi tiegħu fejn minn dak li ppubblika hu joħroġ li m'għandu l-ebda kont ta' tfaddil f'bank lokali u barrani. F'dikjarazzjoni stramba li mhux lakemm titwemmen, Delija saħaq li għalkemm m'għandux kont ta' tfaddil għandu ftit aktar minn €1.5 miljun. Din il-pubblikazzjoni tad-dikjarazzjoni tal-assi fl-aħħar minuta ġabet il-kundanna ta' Chris Said li wkoll fetaħ attakk id-disprat lejliet li jivvutaw it-tesserati. U allura, f'dawn it-tip ta' sitwazzjonijiet jiena għalija ma tagħmilx sens li tippubblika l-audits tiegħek lejliet elezzjoni. X'ċans se jkollhom il-15-16 elf tesserat li se jivvutaw għada illi jkunu jafu x'fihom dan. Min-naħa tiegħu f'konferenza tal-aħbarijiet separata għal mistoqsija tagħnek hux kombinazzjoni li ppubblika d-dikjarazzjoni tal-assi lejliet l-elezzjoni, Delija ġab kull skuża. L-eżerċizzju li tiżmien. Tara meta bdejtu, mhux kombinazzjoni. Sa dan it-tant Chris Said saħaq li dawk li ħarġu onqhom mal-Partit Nazzjonalista se jagħtihom spazju inkluż lil Delija bħala wieħed mill-kandidati. Iżda hekk Delija se jaċċetta li jaħdem ma' Said, Chris Said se jkun iffaċċjat ukoll b'allegazzjonijiet u akkużi mill-aktar gravi li hemm imdendla fuq ras Delija u li fi kliem esponenti nazzjonalisti ewlenin baqa' ma tax spjegazzjoni ċara dwarhom. Għaldaqstant staqsejna lil Said x'passi se jieħu quddiem dawn l-allegazzjonijiet serji. Skomdu jwieġeb, Said spjega li Delija jista' jiġi investigat. U allura la darba Adrian Delija se jkun fil-Partit Nazzjonalista u se jkun forsi qed jaħdem miegħek f'dan l-irwol li inti qed li tixtieq li jkollu bħalma jista' jkollhom il-kontestanti l-oħra. Nafu li Adrian Delija wkoll f'dawn l-aħħar ġimgħat ħarġu allegazzjonijiet serji fuqu. Allura inti bħala kap tal-Partit Nazzjonalista mbagħad tmur ant il-pulizija biex ma nafx jiġu investigati dawn l-allegazzjonijiet. Però jien ikun min ikun jekk ikun hemm allegazzjonijiet serji fil-konfront tiegħu li jkunu qed jiġu li għandhom bżonn jiġu investigati. Mela bik kap kull allegazzjoni tiġi investigata. Bla dubju ta' xejn. Min-naħa tiegħu fl-aħħar konferenza tal-aħbarijiet, Adrian Delija li wieħed mhux ġdid għad lura milli kritika l-establishment nazzjonalista. Mistoqsi għal darba darbtejn tlieta, Delija konferma li huwa qatt mhu se jagħmel xejn fil-konfront tal-klikka nazzjonalista li ħonqot lill-partit. Le, minix naħseb nismiet l-allum, la għada u laqas fil-futur. U jekk din id-dikjarazzjoni ma kienx biżżejjed biex tesponi r-rabta ta' Delija mal-klikka nazzjonalista, fid-dawl li Said akkuża lil Delija li għandu nies li rabbew l-eruq fil-klikka, Delija ammetta li għalih m'hemm xejn ħażin li xi ħadd rabba l-eruq fil-Partit Nazzjonalista. Jiena illi trabbi l-eruq ġo partit mhix neċessarjament ħażina. Biex wieġeb għall-isfida li jagħmillu Chris Said ħalli jsemmi nies parti mill-establishment nazzjonalista, Delija kompla jiftħilha kontra Said. Ma naħsibx li huwa taġġid għall-Partit Nazzjonalista allura kont skantat billi jagħmel dik l-isfida lejlet l-elezzjoni. Min-naħa tiegħu Chris Said kompla fejn ħalliet il-kampanja qalila bejn u Delija. B'diskors li fih juri li hu Delija spiċċaw bil-banda, Said tefa' l-aħħar botta ta' min wieħed jixtar. Bħalma nemmen li għandna nkunu wkoll trasparenti na ġiġa spjegajt fil-bidu tal-press conference li jien nhar it-tnejn nista' mmur nieħu l-ġurament ta' kap tal-Oppożizzjoni. Jien ma nixtieqx li l-partit tiegħi nhar it-tnejn jibda jiffaċċja problema oħra, jiġifieri kif kap tal-partit se jsib postu fil-Parlament.